Stennija kbira l-logħba deċiżiva bejn il-Belt u l-Hibs is-Sibt wara nofsinhar fl-Istadium Nazzjonali ta' Taqali. Logħba li se tiddetermina min se jirbaħ il-kampjonat tal-futbol Malti. Din se tkun l-10 logħba deċiżiva għar-rebħ tal-kampjonat fl-istorja tal-futbol Malti. Din il-logħba se ssir wara l-fitmiem il-ġimgħa li għadda l-Beltin kienu fuq quddiem tal-klassifika iżda sfaw miżmuma minn Ħamruna f'logħba mimlija emozzjonijiet. Fl-istess ħin Hibernians elbu lil Balzan biex iż-żewġ timijiet spiċċaw bi 58 punt fil-quċċata tal-klassifika. Id-direttur tal-informazzjoni tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA Kevin Azzoppardi qal li din se tkun okkażjoni sabiħa d-dilettanti tal-futbol qal li diġà inbiegħu eluf ta' biljetti. Hibernians mibjuħ kollu anka West-C is-sajt ta' Valletta mibjuħa kollha jidher ukoll il-North Stand li hija s-sajt ukoll allokata la Hibernians hemmhekk il-beħ mixi tajjeb ħafna wkoll Valletta l-istess Millennium D u għandna wkoll Millennium F li huwa riservat għal partitarji neutrali li wkoll il-beħ tal-biljetti hemmhekk mixi tajjeb ħafna ġifieri jidher l-indikazzjonijiet hija se jkollna folla sabiħa. Is-sigurtà ġewwa u barra l-ground ta' Taqali mistennija tkun hawn waħda kbira. L-Ispettur Robert Vella responsabbli miż-żamma tal-ordni fil-ground ħeġġeġ lin-nies biex jitilgħu għall-partita kmieni kemm jista' jkun qal li l-bibien se jinfetħu sa minn 2:30 qabel u mistennija jattendu anke familji bit-tfal. Il-supporters tal-Valletta jsegwu r-rotot diġà indikati u ċew li jiġu min-naħa tal-Pitkali u jipparkjaw il-vetturi tagħhom fin-naħa tal-Millennium Stand u kif ukoll fit-triq taċ-ċimitier tal-Imtalfa. Is-supporters neutrali u dawk ta' Hibernians huma mħeġġa jiġu minn triq Durumblat mill-Mosta u jipparkjaw il-vetturi tagħhom fil-parking ta' wara l-enclosure u madwar training grounds tal-MFA. L-appell tal-Ispettur Vella u wkoll għal kawtela u rispett fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' wara r-rebħ tal-kampjonat. Fil-fatt qal li sabiex il-partitarji tat-tim tellif joħorġu mal-ewwel mill-ground biex tiġi evitata konfrontazzjoni. Intant Hibernians u Valletta se jerġgħu jiltaqgħu l-erba' li ġej fil-kwarti finali tal-FA Trophy. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.